Il-fondazzjoni Relationships and Are Forever ħadmet fuq diversi proġetti biex tgħin lin-nies jibnu relazzjonijiet sani. Fl-aħħar sentejn il-fondazzjoni flimkien ma' numru ta' professjonisti żviluppat therapy cards li mistennija jkunu ta' għajnuna kbira kemm għall-counselors kif ukoll għall-klijenti tagħhom minn tfal sa' adulti. Bid-dettalji mill-ġdid, Tony Demek. Il-Fondazzjoni Relationships Are Forever flimkien ma' numru ta' counselors irnexxilha toħloq cards li jgħinu biex wieħed jifhem lilu nnifsu u l-problemi li qed iħabba twiċċu magħhom. Il-cards ta' terapija ser jagħtu daqqa tgħid lill-counselors biex jgħinu lill-klijenti tagħhom jidentifikaw dak li qed iħossu għala qed jgħixu f'dawn is-sentimenti u f'liema sitwazzjoni, kif ukoll ser jagħmlu biex isolvu d-diffikultà li jinsabu fiha. Kif spiega ma' Television Malta l-counselor Benjamin Kalleja. Fihom stampi apposta biex jelevaw elicit il-feelings il li jkunu għaddejjin minnhom il-klijenti, jgħinuhom u jippruvaw qablu dak li qed iħossu ma' l-istampa. Barra minn hekk, fuq wara tal-cards mistoqsijiet li jistaqsu lilhom infushom il-klijenti. Huma open questions. Il-proċess biex ġew iżviluppati dawn il-cards ħa' madwar sentejn. Kien hemm grupp ta' counselors li għalulna min jaf kieku niżviluppaw set ta' cards li nistgħu jżaw fit-terapija. U aħna bħalma dejjem ngħidu, jekk aħna nsibu l-għajnuna, aħna lesti biex taħnu flimkien. U inqagħdna tim, konna grupp ta' xi 10 professjonisti, kulħadd kwalifikat, ħafna counselors social workers li huma warranted. U daw aħna wara sentej riċerka ħdimna u ħlonna dan is-set ta' cards li aħna llum nixtiequ aħna naqsmu magħkom. Il-Fondazzjoni Relationships Are Forever żviluppat dawn il-cards biex kemm jista' jkun tgħin persuni fiqhom il-weġġa' tagħhom biex jgħixu kemm jista' jkun ħajja sana. Il-terapista, l-counselor, l-ewwel huma ħajjin huma lilha nfusha. Issa meta qiegħed tkun kapaċi femithom il-cards kif se jaħdmu, I tkun kapaċi tgħin il-klijent tagħha kemm hekk ikun tifel, tifla, adulta, il-kulħadd, tista' tgħin il-kulħadd bihom. U minn ħajjieħu l-għajnuna ħajħossu komdu biex jiftaħ iktar u jkun iktar open mat-terapista. Il-fondazzjoni ser torganizza korsijiet apposta għal dawk kollha interessati li jużaw il-cards ta' terapija biex jgħinu lill-persuni li jeħtieġu proċess ta' fejqana.